kemm hu malajr il-bniedem Kristjan ukoll illi jieħu ovvju dawk l-affarijiet illi nkunu ilna nafu bihom. Hija ħasra, speċjalment għall-Kristjan, meta għal-bidu sirna nafu il-mulej, sirna nafu l-Iskrittura, ma' żmien kemm jiġu ovvji dal-affarijiet, il-qsim tal-ħobs, il-grazzja importanti li il-ħna Alla salvatna, fost affarijiet oħra. Għandna eżempju ċar fl-Iskrittura. F'Mark kapitlu 6 hemm storja żgħira fejn l-Evanġelista Mark jirrakkonta meta Ġesu mal-lura ġo Nażaret. U kull nhar ta' Sibt fix-Xabbat kien jaqra fis-sinagoga u kienu jibqgħu mistaġbin bl-erf tiegħu. Kulħadd jgħid dan minnu xerf kbir għandu. Dan mhux bin Ġuseppi, bin Marija l-Mastrudaxxa u stessu Mastrudaxxa. Kważi kienu jħossuhom offiżi li tingħax nifhmu għax kien sempliċement Mastrudaxxa għandu dan l-erf kollu. Ġesu irrisponda b'vers. Profeta mhux bla ġieħ, ħlif pajjiżu u fost qrabatu u f'daru stess. Illum smajna ma' nies diffiċli. Naħseb l-istorja tatna biżżejjed l-Iskrittura li Lut kemm kienu nies diffiċli fir-realtà. Raw leġubijiet, raw affarijiet kbar isseħħu quddiem għajnejhom u xorta ġabu id-dubju. Qasmu l-baħar għalaqhom fuq l-Eġizzjani ftit wara x'għamlu għamlu l-oġel. In-nuqqas ta' twemmin li jiġi minn dan id-dubju stess kultant huwa perikolus. Perikolus ħafna lix. L-ewwel nett fl-istess vers lejn l-aħħar, vers 6 nsibu Ġesu baqa' meraviljat bil-blimġiba tagħhom. Issa biex Ġesu jibqa' meraviljat li ħalaq is-sema u l-art u ħalaq kull ma madwarna, naħseb ittina sens ta' fehma kemm huwa serju in-nuqqas ta' twemmin fl-istess ħin id-dubju. Ħaġa importanti ħafna. In-nuqqas ta' twemmin huwa perikolus għaliex. X'waqqa d-dinja fid-dnub? In-nuqqas ta' twemmin ta' Adam u Eva li jemnu l-kelma Alla ġabuha fid-dubju u għemnu x-xitan. L-Iżraeljani ħabba n-nuqqas ta' twemmin tagħhom damu 40 sena iduru fid-deżert qabel ma daħlu fl-Arti Mweda. J. Searle jispjegaħħa vers wieħed. Ħanaqraħħa bl-Ingliż għax tiftiha aħjar. It is the sin that specially fills hell. Huwa l-iktar dnub, bażikament, illi jimla l-infern. Mela l-aħwa. Kemm għandna noqogħdu attenti għall-lavorja qegħdin fil-mulej li ma niġux din is-sitwazzjoni ta' dubju f'dan nuqqas ta' twemmin. Maħniex protetti totalment, dik iż-żerrija żgħira ħa tibqa' fina li kultant jaf jiġik dubju hija normali. Imma kemm inti se tkompli trawwa ma' din iż-żerrja? X'jiġri jekk aħna naqtaw lura mit-talb? X'jiġri jekk aħna nħallu din il-ħaġa tikber? Il-frott tagħha jikber u jkompli jaffiġna l-isfel. Noqogħdu attenti li speċjalment f'dan il-mument illi Ġesu mad-dixxipli tiegħu qasam ħallinna bħala wird biex niftakru illi bin Alla bidel il-kors tal-bniedem. Minn telfa eterna kellna one-way ticket aħna l-infern, nagħmlu x'nagħmlu one-way ticket kellna. Il-bib kien is-siġillat tal-ġenna. Imma li ben waħdini dak il-bib faqab biex aħna nkunu nistgħu nidħlu. Dan jfisser il-mewt tiegħu li salvatna demmu jfissilna ġustifikazzjoni. Ejja qatt ma nħalluh jiġi ritwal, ejja qatt ma nħalluh tiġi uwiwa ġurnata oħra. Kull moment li ngħaddu minnu dan niftakru mulej jien minix ħan inħaraq fin-nar tal-infern għax int ħabbejtni. U ta' dan nirringrazzjak mulej. U nitolbu dik id-talba anke fit-talb tagħna nżommu l-objective li kienu jżommu d-dixxipli. Mulej, saħħaħli u qawwili l-fidi tiegħi fik. Għal-gjor tal-missier. Amen.